F'Malta Sfin hu l-aktar arti prattikata u t-teatru ta' Dar il-Mediterran fil-Belt tant jappresta ruħu għal din l-arti minħabba li fih insibu l-akbar park fuq ġewwa f'Malta. U tradizzjoni se tkompli tissaħħa fit minn din is-sena b'żewġ avvenimenti importanti f'dak li jkonċerna l-bale u l-kwalitajiet oħra ta' Sfin. Fil-21 u 22 ta' Diċembru, il-ġimgħa u s-sibt li ġejjin, se ssir it-tieni edizzjoni tal-Mediterranean Conference Center Dance Showcase. Fl-ewwel jum xejn anqas minn 27 skola u kulleġġi li jgħallmu d-danza se jipparteċipaw fi programm ta' Sfin varjat mill-klassiku sal-modern, Spanjol, hip-hop, kontemporanju u stili differenti oħrajn. Minn tfal ta' 6 snin sa' studenti fl-aħħar sena tal-gradwazzjoni se jieħdu sem bil-klassijiet tagħhom. Din mhix kompetizzjoni imma ċelebrazzjoni tal-maġija u l-poeżija li taf trott biss l-arti tad-danza. Fit-tieni jum għax kumpaniji stabbiliti tajjeb jagħtu rappreżentazzjoni tagħhom b'temi li jażlu u perfezzjonaw huma stess. Bis-solista Angelina Vlaxinets, ex prima ballerina tat-Teatru Bolxoj. Iż-żaffina sħaba huma wkoll ikoni tal-Ballet Russu li kif nafu jgawdu reputazzjoni kbira mad-dinja. Inizjattiva ġdida il-parteċipazzjoni tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta b'direzzjoni ta' Michael Laus. Ħaġa xejn komuni li żaffina f'pajjiżna narawhom akkumpanjati b'mod live. Fit-30 tax-xahar jaslu fostna truppa żaffina miċ-Ċina mill-provinċja ta' Guangzhou, magħruf mad-dinja bħala ċentru ta' kultura kbira. Il-programm tagħhom joffri kemm brani klassiċi bħal biċċiet minn Carmina Burana ta' Karl Orff u Giselle ta' Adam Adolf u oħrajn tradizzjonali ta' pajjiżhom. Il-faxxinu ta' truppa jinsab fil-mod kif joħolqu fużjoni sħiħa ta' stil Ewropej, influenzat mill-arti affaxxinanti tal-Orjent. Dawk li jsegwu d-danza u l-arti marzjali orjentali se jkollhom esperjenza jassistu għal rappreżentazzjoni unika li għandha xiex tibqa' mnaqxa fil-memorja. Il-bookings jista' jsiru minn Dar il-Mediterran il-Belt Valletta.